Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo ħareġ mill-isptar is-Sibt filgħodu wara li fl-aħħar jiem il-kundizzjoni tiegħu komplet taqleb għall-aħjar. Fil-bidu tax-xahar li għadda huwa kien iddaħħal l-isptar wara li ħass uġigħ tal-ġebla. Madankollu ftit sigħat wara l-affarijiet ikkumplikaw ruhom u żviluppatlu septisimja, infezzjoni kbira fid-demm tant li kellu jiddaħħal fit-taqsima tal-kura intensiva fl-Isptar Mater Dei. Robert Arrigo ħareġ mill-kura intensiva fit-13 ta' Settembru li għadda wara diversi jiem rikoverat fl-ITU. F'messaġġ li kien għadda fuq il-medja soċjali, Robert Arrigo ringrazzja lil Maltin u l-Awċin kollha tas-sapport kbir li tawh u t-talb tagħhom. Aktar kmieni din il-ġimgħa l-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg flimkien mas-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino għamlu żjara lil Robert Arrigo l-Isptar Mater Dei u apparti l-awgurawlu fejqan ta' malajr saħħu li d-determinazzjoni u l-pożittività tiegħu kienu kruċjali biex seta' jirkupra. Il-familja Arrigo esprimiet ir-ringrazzjament tagħha l-appoġġ kbir u l-messaġġi ta' solidarjetà illi wasslu fl-aħħar jiem.